Nieżla x-xita. Kemm inħobb nara x-xita nieżla. Noqgħod wara t-tieqa u nara n-nies jiftħu l-umbrella biex tattihom mix-xita u ma jixxarbux. Jiena wkoll ġieli nixxarrab meta mmur l-iskola u tkun nieżla x-xita. Il-mama tlibbisni l-boots, tlibbisni r-raincoat u ngħaddi minn mal-ħajt biex ma tiġix ix-xita fuqi. Ix-xita irrigal mill-mulej għalina. Għax jekk ma tagħmilx xita, il-ħamrija tibqa' nieċfa u la jikbru l-fjuri, la jikbru s-siġar u lanqas ikollna l-frott. L-ilma tax-xita ingħadda fit-triq u meta wara x-xita terġa' toħroġ ix-xemx kollox jidher iktar sabiħ. U l-mulej li jibatilna x-xita li tinżel fuq dawk li jħobbuh u anki fuq dawk li ma jħobbuhx, għax il-mulej iħobb lil kulħadd. Meta nixrob l-ilma irrid niftakar li dan l-ilma ġej mix-xita. Meta ninħasel għandi ngħid li dak l-ilma li qed ninħasel bih taw lill-mulej mix-xita li batilna. L-ilma tax-xita jqiegħdu f'pool kbir bil-ħajt madwaru biex imbagħad iwassluh fil-viti tagħna. Waqt li ngħid grazzi lill-mulej għax-xita li jagħtina, ngħidlu wkoll li rrid inkun nadif. Inkun nadif ukoll f'qalbi, jiġifieri li ma nagħmel xejn li Ġesu ma jieħux pjaċir bija.